Id-deputat u kellim ewlieni nazzjonalista għal Għawdex Alex Borg ikkonferma waħdu li l-fake news li kienet jipprova ixettel dwar xi splużjoni ta' kriminalità minn barranin f'Għawdex ma kienet xejn iżjed minn hekk fake news. Fil-fatt mistoqsija parlamentari li għamelu stess lill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn talab iċ-ċifri dwar kemm tresqu persuni l-qorti fl-aħħar 5 snin fuq reati kriminali li twettqu f'Għawdex, partikolarment dawk ta' ċittadinanza barranija, żvelat li dawk li ġew akkużati bihom quddiem il-ġustizzja fil-maġġoranza assoluta kienu Maltin jew Għawġin. It-tendenza ta' barranin akkużati b'reati kriminali f'Għawdex kienet l-istess kull sena bejn l-2018 u Settembru ta' din is-sena u baqgħet ma nbidlitx. L-istess jingħad għall-ammont ta' reati rapportati fil-Gżira għajr għas-sena 2020 meta kien hemm żieda relattivament minima fuq il-medja annwali. It-tarif mogħti mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt is-seduta parlamentari ta' tnejn awtomatikament jikkonferma li l-biża' li pprova jiżra f'Għawdex il-kelliem ewlieni nazzjonalista Alex Borg kienet biss fake news. Dan fl-istess ħin li bl-aktar mod irresponsabbli qed jipprova ifixkel anke l-attività ekonomika fil-Gżira li waħda mill-aqwa bħalissa kif jikkonfermaw in-negozji infushom. Alex Borg ilu ixerred fake news fuq il-medja soċjali tiegħu bilan li jipprova joħloq sensazzjonaliżmu kif ġie rappurtat mill-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha. Dan ħoloq ferment u għadab kbir fost numru ta' Għawġin għad-deputat nazzjonalista li donnu beda kruċjata biex jipprova ipinġi stampa ta' Għawdex u żoni bħal Marsal Forn li mhux minna b'detriment anke għal ħidmet il-Pulizija Għawġija. Il-kulħadd innutat li minkejja li Borg jaf li l-Pulizija Għawġin qed jagħmlu xogħolhom tant li Daniel Cordina, kunsillier nazzjonalista fil-lokal ta' Żebbuġ li taħtu jaqa' Marsal Forn, iddikjara fuq il-medja soċjali l-apprezzament tiegħu għax-xogħol li qed jagħmlu l-Pulizija tal-Komunità għax ftit ħafna għadu jisma' b'inċidenti fil-lokalità. Il-fatt li Alex Borg nieda din il-kampanja miskina u regolarment jispara fuq Facebook il-fake news tiegħu biex anke jipprova jikseb xi punti politiċi wkoll qed jiġi izzikat biha anke minn nies qrib l-avversarju politiku tiegħu fl-istess partit, l-eks Ministru Chris Sajt. Dan fil-fatt laqmuh u qed ixerdu ilu bħala il-politiku ta' Facebook jew Mr. Facebook.